Il-Ministru Ian Borg b'ħafna pompi ftaħa lill-Gvern ħa azzjoni u emenda l-liġi fil-qasam tal-kostruzzjoni wara li saru numru ta' inċidenti. Dan ħareġ fl-laqgħa li saret it-tnejn wara nofsinhar imtella mill-MDA għall-membri tagħha. Aħna aġixxejna meta kellna mhux inċident wieħed, tnejn tlieta. Il-laqgħa saret wara li ħafna kritikaw lill-Gvern li l-azzjoni kellha tittieħed ferm qabel, kellha tittieħed bi prekawzjoni u mhux wara. Fl-aħħar ġimgħat kienu bosta dawk li sostnew li liġi ddaħlet bl-għaġla, imma fil-preżenza ta' Ian Borg, il-membri tal-MDA ftit li xejn maqdruha. Dan ikkontradixxa l-istqarrija li nħarġet ġimgħa ilu mill-istess Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi li talbet it-twaqqif ta' Kunsill tal-Iżvilupp li kollu awtorità li japprova l-ħruġ ta' liċenzji lil kuntratturi għall-iskavar u twaqqih. Saħqet ukoll dwar il-ħtieġa ta' reġistru ta' żviluppaturi approvati. Fl-istess stqarrija li ħarġet l-MDA intqal li l-industrija tal-bini teħtieġ bidla mill-qiegħ u li ma taqbilx li site managers għandhom bil-fors ikunu periti warranted. Dawn il-punti iżda ftit li xejn tqajmu waqt il-laqgħa li ġiet imtella it-tnejn wara nofsinhar. Fil-laqgħa iżda dawk preżenti ma ħasbuhiex darbtejn biex f'waqtiet jinterrompu lil kelliema u jistaqsu numru ta' mistoqsijiet fuq xi jfissru numru ta' emendi li saru. Tul il-laqgħa l-President tal-MDA Sandro Ketkuti qal li mhux se jagħmel bħal dawk li tkellmu qabel u mhux se jwaħħal f'ħadd u mhux se jagħmel bħal dawk li waħlu f'kulħadd, inkluż anki fil-periti.